Wara l-laqat f'Dubaj, il-Partit Laburista qal li se jibqa' jżomm lill-amministrazzjoni kurrenti responsabbli għal wedid politiċi kollha dwar Smart City Malta. Fl-istess ħin gvern ġdid jekk ikun elett jonora l-impenji li saru u jipprovdi impetu ġdid għal progress tal-proġett. One News tkellem mad-deputat Michael Farrugia u mal-Europarlamentari Laburista Joseph Kuxkiri li jinsab jattendi l-plenarji fi Strasburgu il-tnejn akkumpanjaw lill-mexxej Laburista Joseph Muscat fil-laqat f'Dubaj. Żewġ laqat kien importanti kienu mal-komunità Maltija, is-sibt filgħaxija, u l-ġurnata kollha tal-ħadd fejn hemmhekk iltaqajna mattikom il-kumpanija li qed tmexxi Smart City ġewwa Malta u wkoll il-kumpanija Go. Hemmhekk tkellimna u kellna diskussjoni fejn fehmna xulxin u anke f'dawn il-laqat stajna wkoll nagħtu s-sapport tagħna biex dan il-proġett ikompli jimxi l quddiem u kwalinkwe investiment li jkun hemm is-sapport kollu tagħna għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kif ukoll anke fl-interess tat-tikom. Iż-żjara f'Dubaj tirriafferma l-impenn tal-Partit Laburista u ta' Dr. Joseph Muscat fl-interess ta' pajjiżna u l-ħaddiema Maltin u Awċin kollha. Iż-żjara kellna laqat ma' CEO u delegazzjoni mill-Ticom Investment li fl-opinjoni tiegħi kienet laqgħa importanti fejn id-delegazzjoni Laburista insistit biex il-proġett jitħaffef u biex fl-iqsar żmien possibbli jinġib investiment lejn Malta li joħloq impjiegi ġodda. Laqgħat oħra kienu ma' laqgħat mal-Kamra tal-Kummerċ u laqgħa wkoll mal-SME Dubai fejn ġew diskussi l-SMEs pajjiżna. Ninsab ottimist li r-riżultati ta' din iż-żjara jistgħu saħansitra jinħassu fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin.